Ir-Renju Unit wettqu l-ewwel attakki mill-ajru fis-Sirja bl-aħbar kienet ikkonfermata mill-Ministeru għad-Difiża Ingliż. 4 ajruplani tal-gwerra Ingliżi tefgħu bombi fuq bażi militari tal-Istat Iżlamiku. Dawn l-attakki bdew ftit sigħat wara vot parlamentari biex jiżdiedu l-operazzjonijiet militari fuq l-Istat Iżlamiku anke mill-Iraq. Il-mira ewlenija f'dawn l-ewwel attakki kienu l-bjar taż-żejt f'Omar fil-lvant tas-Sirja li bħalissa jinsab ikkontrollat mill-Istat Iżlamiku. Il-Prim Ministru Ingliż David Cameron insista li din il-kampanja se tieħu żmien u tirrikjedi paċenzja u persistenza bil-piloti jilagħbu parti importanti minn din il-missjoni. Cameron qal il-membri parlamentari ħadu d-deċiżjoni f'waqta sabiex tinżamm is-sigurtà fil-pajjiż. Fil-Parlament kien hemm 397 vot favur l-intervent militari kontra l-ISIS b'223 membru parlamentari jivvutaw kontra. Intant il-President Russu Vladimir Putin reġgħu issa dwar il-konsegwenzi serji li t-Turkija se tiffaċċja wara li waqqat ajruplan Russu li kien se jattakka bażijiet tal-Istat Iżlamiku. F'diskors indirizzat lin-nazzjon Putin wissa li t-Turkija se ddispjaċiha bil-kbir ta' dak li seħħ għal dan il-pajjiż se tkun tajnuna lit-terroristi u li qed jixtru żejt mingħand l-Istat Iżlamiku. Il-kummenti ta' Putin waslu ġurnata biss wara l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Sergej Lavrov għalli kien lest jiltaqa' mal-Parti Torka f'konferenza f'Belgrad fis-Serbja.